Kom eżis aħwa Maltin u għawċin, insara kristjani ta' kull denominazzjoni u daw kolla li jisajħu l-isam il-mulaj u jħobbu l-ġessu u jħobbu l-kelma tiegħu. Nilqawkom il-lejla, għattini messaġġ fuq id-disċiplu. Għajni tolbu l-ewwel. Għajni tolbu l-ewwel. Ejt minn qalbek, Mr. Qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Kellimni l-lum li tolbok mill-kelma tiegħek. Għamel il-kelma tiegħek tinfidli qalbi, tbiddilni u titrasformani. Grazzi mulej li inti qed topera fija, qed taħdem fija. Spiritu Santu, kompli bdilni, ġeddidni u trasformani u jglorifika l-isem qaddis ta' Ġesu. Dak kollu li jinnej, dak kollu jinnamel, f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen, halleluja. Kulħadd mur fi ktib ta' Luqa. Luqa kapitlu 9. Bħalma għamilt il-ġimgħa l-oħra, nixtieq nerġa' nagħmel illum, meta tkellimt fuq id-disċiplu. Dejr nerġa' ngħaddi ċertu punti u naħseb u għed hemm ħafna xi tajt iktar. U hemm ċans ukoll li nerġa' nkompli wara dal-messaġġ forsi nagħmel session l-iktar tnejn oħra fuq disċiplu. Id-disċipli. Fil-ktieb ta' Luqa, kapitlu 9. Luqa 9. Għal dawk li ma semawx il-messaġġ li uħor, ismaw daw il-frażijiet. Fil-Bibbja bejwiet u ieħor, meta ngħidu bejwiet u ieħor ħanidu għaliex. Għaliex inti jekk taqbad translations differenti, jekk taqbad pereżempju l-King James mod, il-New King James mod ieħor, il-New American Standard mod ieħor, New Living Translation mod ieħor, u taqbad il-Bibbja bil-Malti mod ieħor. Meta ngħid jiġifieri meta tiġi biex tot ċertu kliem. Jiġifieri jekk ngħid il-kelma fidi, qabli jien tinfittex il-kelma fidi. Imma pereżempju l-Bibbja l-oħra tgħid temmen, mhux fidi, allura mhux ħajtjieli. Qed tifhem mela bejwet u ieħor, il-kelma wieħed li huwa konvertit tissemma fil-Bibbja kollha ta' mhux fit-Testament Ġdid biss. Madwar 6 darbiet biex ħadd jikkonverti. Il-kelma Kristjan li tinsab biss fit-Testament Ġdid tissemma 3 darbiet. Il-kelma kredent tissemma bejwiet u ieħor xi 7 darbiet. Il-kelma disċiplu tinstema kważi ftit inqas minn 300 darba. U di bdejt naħseb fuqha għal-raġuni li kemm inni fil-mulej, kważi bil-grazzja tal-30 sena, intqajt ma' ħafna li jgħidu li jiena nemmen f'Ġesu. Ħansaqsikom mistoqsija u kunu onesti. Inti vera temmen f'Ġesu? Holiday. Vera? Issa, ippunta subajk lej xi ħadd ieħor ħdejk, warajk, quddiemek, u mellhom il-mistaqsija. Int disċiplu? Għamlu għalli xi. Jew nkella għamela lilek. Int disċiplu? Int disċiplu? Kemm hawn minnkom f'Malta tiltaqgħu ma' bosta nies jgħidulek ilha jiena nemmen fil-bambin, issa anka jekk huma tituna paċenzja bihom għadhom ibennuh, imma f'qalbhom x'imkien jemmnu f'Ġesu. Sewwa. Kemm hawn taħseb li min nies kollha li taf fil-ħajja tiegħek li jgħidu jemmnu f'Ġesu? Kemm taħseb li huma il-persentaġġ? Il-maġġoranza jew il-minoranza u l-idea? Il-maġġoranza? Il-maġġoranza assoluta. Il-maġġoranza assoluta li jgħidu jemmnu f'Ġesu
ħanejt il-dawk l-eżis aħwa Maltin u Għawċin u anka dawk l-eżis aħwa li jgħidu li jina ta' Ġesu u jina Kristjan. Fil-ktib ta' Ġagbu 2, il-Bibja tajt li anka d-demonji jemnu. Sakemm jina u inti biss nemmen f'Ġesu, sakemm jina nemmen f'Ġesu, u ħanejt lil-bosta insara ta' kull denominazzjoni, it-teoloġija tad-demonji fuq Ġesu hija ħafna aħjar mit-teoloġija ta' bosta insara. Għax id-demonji jafu li Ġesu huwa divin huwa eternu li ben Alla. U d-demonji jafu li qudiem Ġesu jitredu u jmilu. ħafna nsara daw l-affarijiet ma jafuhomx. Jiġifieri għandhom teoloġija d-demonju aħjar minn ta' ħafna nsar. Għandhom konvenzjoni aħjar minn ta' ħafna jmorru l-knisja u l-qudies jaħilsuha u l-fellowship u x-xirka u whatever. Amen. Luqa. Mela, Luqa kapitlu 9, ħanibdew minn vers jisu minn nofs il-kapitlu. Ħanibdew naqraw minn vers 21. Imbagħad ikkmandhom għalihom ħafna biex ma jgħidu lil ħadd fuq dan. U għalihom jeħtieġ li bidin il-bniedem ibagħti ħafna. Jiġħduh ix-xjuħ u l-qalsisin il-kbar. U l-kittiba joqtluh u fit-tielet jum iqum darba qal lil kulħadd. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, jiġħad lilu nnifsu. Jerfa' salibu kull jum u mhux qed jirreferi għar-raġel u l-mara. U laqqas għall-pastor u għad-djaknu u għall-pastura. Jerfu salibu kull jum u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifa. Imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isalvaha. Għax x'iswielu l-bniedem li jikseb id-dinja kollha u mbagħad jintilef jew jinqered. Għax jekk xi ħadd jistħi minni u minn kliemi, bin il-bniedem ukoll jistħi minnu meta jiġi fil-glorja tiegħu u tal-missier u tal-anġel mqazza. Tassew ngħidilkom. Xi wħud minn dawk li qegħdin hawn ma ġarbux il-mewt qabel ma jaraw is-saltna ta' Alla. Ħanaqbes issa ftit. Dawn mbagħad marru fuq il-montanja ta' trasformazzjoni kien hemm Pietru ġagbu u raw il-Elija u l-Mose u l-mulej għallhom biex ma jgħidu xejn, ħadd ma qal minnhom xejn, għall-men u mal-ewwel ma qalu xejn. Vers 37. L-għada huma niżlin minn fuq il-muntanja marru jilqgħu ħafna nies u qed raġel bil-folla rafa leħnu qallu mallem li torbok ħares lejn ibni għax lilu bis-sandi. Ara l-ispirtu jaqbdu minnu fih jibda jgħajjat, ikkawġu mal-art kollu rawa u jħallih infarrak wara dbatija kbira biex joħroġ minnu. Tlab id-dixibri tiegħek biex ikeċċuh minnu iżda ma setax. Wieġeb Ġesu qal ja nies bla fidi u ħżina kemm se ndum magħkom u nissapportikom ġibli lil ibnika. Huwa wrisa x-xidan beda jsabtu u jakawġu mal-art. Imma Ġesu għeddet ħafna l-ispirtu mniġġes fejjaq lit-tifel u raġġa taħ lil missieru u kulħadd tnixxef bil-għaġeb quddiem dan il-kobor li ma bħalu tal-Alla. Ma waqt li kulħadd kien qiegħed jistaġeb kull ma kien qiegħed jagħmel Ġesu qal id-dixbri tiegħu, iftħu widnejkom. Sewwa għal dawn il-kelmiet. Bin il-bniedem għandu jkun moti fidejn il-bnedmin. Iżda huma ma femux dan il-kliem u baqa' mistur għalihom hekk li ma qabdu xejn minnu u beżaw jistaqsu dwar dak li kien qal. Għamet kwestjoni bejnietom dwar min kien l-akbar fosthom.
malajr ħajorjom il-mulej għaliex ma setawx ikkiċċu xjati. Għalhekk taqrawx il-Bibja bil-passaġġi biss, nifhimha. Imma importanti li kultant taqra l-kontest kollu ħalli tara għaliex ċertu affarijiet. Għax il-Bibja tispjega l-Bibja. Sa ftit sekondi ilu daw bdew jipprovaw jkeċċu d-demonju, imma mid-dera kienu jixxirku miegħu għax il-demonju huwa dak li huwa gburi. U daw dera bdew provaw jkeċċuh u x-xitan ma rnexxilhomx ikeċċuh. Ma ftit wara beda jinkixef għaliex ma sedawx ikeċċuh. Għax bdew jargumentaw minnu l-iktar importanti u kbir fosthom. Ġesu għaraf x'kellhom f'moħħhom u resqu tifel żgħir qiegħed ma' ġenbu u qalhom min jilqa' lil dan it-tifel żgħir mimħabba f'ismi ikun jilqa' lili u min jilqa' lili jkun jilqa' lil dak li batni. Għax minnu li żgħar foskom ikollu dak li hu l-kbir. Għax minnu li żgħar foskom il-koll dak u l-kbir. Qabes Ġwannu qallu mallem rajna wieħed ikeċċi xjaten f'ismek u ridna nżommuh għax hu mhuwiex wieħed minna u għax minn tagħna. Taraw il-gburija? Taraw dawn huma sintomi ta' gburija. Ridu jwaqfuh għax mhux ma jiġix il-fellowship tiegħi. Ridu jwaqfuh għax daw mhux fid-denominazzjoni tagħna. Għaw ħafna Kristjani Malta hekk jaħdmu sal-lum il-ġurnata. Iridu jwaqfu minnu ta' Ġesu veru u m'intix ħad waqfu. Forget it, you're wasting your absolute time in life. Imma li meta xi ħadd qed jopera bil-qawwa tal-Ispiritu Santu qed jolli lil Ġesu ma jfissirx li għandu bħalma jgħidu bl-Ingliż he or she has got all the ducks in a row. Allah ħares Allah jużdenna silili u l-jeksa kama we have all the ducks in a row, otherwise he will never use any one of us. Għax kieku ma juża qatlinna l-ebda minna. Amen? Imma, tajjeb li inti tkun dejjem miftuħ biex kompli tikberu u tibmatura. So, by the way, listen to this. This is a revelation to some of you. And you need to write it down. ħanejda bil-Ingliż u mbagħad ngħidha bil-Malti mbagħad bil-Ingliż iddur isbaħ. The will of God is not a destination. The will of God is a journey. Għaliex qed ngħidha di? Għaliex ħafna jaħsbu li jixtiequ jsibu l-pjantalla biex ikunu fil-pjantalla. Il-pjantalla qiegħed fiha int il-fatt li qed tfittxu diġà qiegħed fil-pjantalla. Because the will of God, being in the will of God, is not a destination that you reach, but it's a journey you go through. Amen? Xaħat minnkom kallu bżon jismaħ ħadi. Qabes Ġwannu qallu mallem, rajna wieħed ikeċċi xjaten f'ismek u ridna nżommuh għax hu mhuwiex wieħed minna. Ma Ġesu qallu la żommux għax min mhuwiex kontra tagħkom huwa magħkom. Meta qorob għal żmien li fih kellu jittieħed mid-dinja brida sħiħa dar u telaq lejn Ġerusalemm. Qegħdin notaw xi ħaġa. Ġesu ma beżax mis-salib, fis-sens ma beżax. Fis-sens kien jaf li ħajfaċċa s-salib. Kien jaf li ħajfaċċa il-mewt u t-terturi u d-daqqiet u jiġi mbiċċer. Però x'nara aħna fi-Ktieb tal-Lut kapitlu 12 jgħid li għal dak li jura qablu for the joy that was set before him. He endured the cross because he saw what was coming after the cross. Għaxura dak li kien ħajjiġi wara s-salib. U bat xi messaġġiera qablu huma sejrin daħlu f'raħal tas-Samarja biex jaħujlu fejn joqgħod iżda hemmhekk ma baqgħux billi kien sejjer Ġerusalemm. Meta raw dan id-dixxipli Ġakob u Ġwanni qalulu mulej. Tridx ngħidu lin-nar jinżel mis-sema u jeqridhom. Naħseb dawk kienu jiġi River of Love. They shout, fire! Għadu attenti, għahma. Le, grazzi mulej. Il-poplu ta' River of Love huwa poplu ta' mħabba. Imma għandna bżonn in-nar ukoll. Amen. In-nar talla. Alleluja. Għalkemm mhux din il-lezzjoni, ma
ħanaqbes xi ħaġa hawnhekk, ħanejt xi ħaġa. Iżda hu dar fuqhom u ċanfarhom u marru fl-aħħar. Isimgħuni aħwa. Bħalissa f'Malta għaddej ħafna affarijiet, ħafna minn kull tip, minn kull ġenru, qabel konna ngħidu minn kull ġenru, issa vera ġenru, xux ma ta' ġenri hawn. Kulħadd jitkellem fuq x'ma ta' ġenru, xi mitej ġenru differenti. Anyway, apparti dak kienet sejn qabel issa saret teorija. Jiena u inti qatt ma rridu niffukaw li anke l-bniedem li qed jgħajrek, jinsulentak, speċjalment qed nitkellem għan nies ta' barra tad-dinja. Fl-esperjenza tiegħi, pereżempju hemm persuna fuq il-Facebook tgħid kemm hu sabiħ minn barra għax ġismu bidlu minn fuq s'isfel. U tgħid kemm taqlali jew jaqlali naħseb. Ma jimpurtax. I don't mind, really, honestly. Il-nies li jagħmlu hekk għax huma mkissrin minn ġewwa. Ħafna minnhom jitilgħu b'familja mkissra, imsawta, abbużati, mingħajr u mingħajr missier. Allura għandhom jekk jiena u inti ma ngħinuhomx jaraw il-Ġesu, u mhux qed ngħidlek li faċli għax aħna wkoll għandna f'dan il-ġisem. Imma uża il-ħażin tagħhom għaliex ħadd ma jipprova jitfa' valenu jekk l-ewwel il-valenu ma kienx fih. Smajta di? Mhux qed nitkellem fuq Kristjani li ilhom jitalmu. Le, dik kategorija oħra. Qed nitkellem illum fuq nies li huma barra li jieħdu pjaċir bid-denni. Naf li mhux sabiħ, naf li mhux pjaċevoli. Imma qed jobsqu dak il-valenu għax il-valenu qabel ma jipprova jattakkaw u jivvalenaw lilek bih huma ġew ivvalenati stess bih. Hemm ħafna weġġat. Hemm nies li jikdbu li fuq tnej partikolari, ma wieħed partikolari li tgħix kemm jagħmel ċajt fuqi u tgħix kemm libbisni sabiħ fl-istampi li jagħmel. Ġabni ħelu ħanilek. Iktar milin, ovvjament. Ma nafx hekk iktar milin għax il-mara tgħix kemm daħket meta rat. Imma insomma. Imma tħassartu. Tista' li tħassartu. Mhux ħansemmi ismu ovvjament, imma nixtieq nintagħmiju. Morru xi dejt, kafe. Imma mhux ħansemmi ismu. Imma m'għandi l-ebda odju bis-seta lejh, m'għandi l-ebda odju lejh. Vera, onestament. Għal biex jagħmel hekk, meta dan persuna qatt ma kellimtu jien, qatt ma rajtu, qatt ma kien jaf jeżisti naf li kien jeżisti sa ftit żmien ilu, imma xbatuli l-post tiegħu allura. U nibda ngħid ħasra kemm qed jaħli ħin miskejn. Illa kemm sirt importanti fil-ħajja tiegħu da. Which I don't mind the attention, believe it or not, għax jiena trabbejt fil-palk. Imma tibda tgħid ħasra għaliex hu x'ġabu hekk. U ħafna minn dawn in-nies għandhom bżonn l-imħabba ta' Ġesu aħwa. Mhux qed nipprova nimpressjonakom għax ovvjament jiena mhux bil-fors dejjem inħossni hekk, imma l-verità hekk hi. Mhux dejjem ikolli ftit inkun ħanin u sweet, imma hekk irid nkunu. Ovvjament mhux dejjem għax ġisem ukoll għandi bħalkom. Imma irridu nitalmu naraw bħal Ġesu. Li aħna ma ġejniex ma bawta f'din dinja biex neqirdu l-bniedem, ma biex insalvaw il-bniedem. Amen? Issa 57. Huma mixja fit-triq. Kien hemm wieħed u qallu, ara ġejja. Tmur fejn tmur jien niġi warajk. U qallu Ġesu, il-volpijiet għandhom l-erin tagħhom u la safar tal-ajru bejtiet. Iżda bin il-bniedem m'għandux fejn imit rasu. Number 1, let me kill a holy cow first. Do you know what's a holy cow? Baqra qaddisa. Jekk xi darba tmorru l-Indja, ara ma tmorrux tgħidu hekk,
għax jieħduha personali. Għax għal-jom ħolikaw hija Alla. Bisseda nilkom. Meta mort l-Indi għallu li għara ma tmux tuża dik l-espressjoni hemm għax dawk il-baqar vera ta' ħoli għal-jom. Bis-serjetà ngħidilkom. Hawnhekk hawn nies hawn Kristjani li jaqbdu dal-passaġġ jgħidu qed tara Ġesu ma kellux fejn joqgħod, kien fqir, kien homeless. Trid tuħu kollox fil-kuntest. Għaliex Ġesu għalek? Għax Ġesu kien għaddej mill-art tas-Sammaritani u jekk taqra l-istess passaġġ anka parallel f'Mattew 8:18-22 tgħidlek li s-Sammaritani ma laqgħux il-Ġesu d-disċipli u ma riedu l-ebda wieħed minnhom iżommuh. Għax kien hemm dejjem taqbida u pika bejn il-Sammaritani u l-Lut. Allura hemmhekk waqt li għaddejjin mis-Samarija ma sabu mkien fejn joqogħdu. Qed tifhmu hawnhekk trid iżommhom fil-kuntest, mhux għax Ġesu ma kellux dar fejn joqgħod, għax infatt il-Bibja tgħidlek meta d-disċipli marru warajh u għalhom fejn toqgħod magħna ejja ħanorikom. U l-Bibja tgħidlek ħadhom id-dar ħad-dar tiegħu. Kemm minnkom ġieli raqqattu 12 ruħ ġew id-dar tagħkom. Għax anke jekk ikunu bank bets ukoll kont kbira biżżejjed taħseb wara ommukom issierek u 12 raġel. Amen? Anyway, il-volbit għandhom l-rin tagħhom la safar tal-ajru bejtiet iżda bin il-bniedem m'għandux fejn imitt rasu. Lil-wieħed ieħor qallu imxi warajja. Iżda dak wieġbu ħallini l-ewwel immur nitfen il-missieri. Iżda hu wieġbu, issa ħanikom aħwa għaliex qed nagħmel dal-messaġġ illum. Għaliex dal-messaġġ għadu frisk kuljum għalina l-Kristjani madwar Malta u Għawdex ovvjament u dawk kollha li jifhmu bil-Malti forsi fil-pajjiżi l-oħra bħal Awstralja, Kanada, l-Amerika u l-Ġermanja, Svizzera dawk li jżafguna minn pajjiżi oħra. Għaliex illum il-ġurnata ħafna mill-Kristjani sallum il-ġurnata jagħmlu ruxmata skużi meta jiġu biex ikunu poplu iddixxiplinat biex jimxi ma' Ġesu. Mhux li jemmnu biss fih, imma li timxi miegħu. Għalhekk Ġesu ma qalx, jekk intom tinnotaw, ma Ġesu ma qalx idur l-bliet jgħidulhom kulħadd jemmen fija, inti temmen fija orajt, ma jurin. Għalhekk inti temmen fija orajt, jurin tu, niżilha għandna tnej. Halleluja. Ġesu daw kollha li kienu tiegħu għalhom biex jimxu warah. Iġifieri biex timxi warah, inti jitkollok għajnejk kontinwament fuq Ġesu. U għandna ħafna jgħidu li huma Kristjani li jemmnu f'Ġesu u trid temmem f'Ġesu, imma ftit huma dawk li jimxu ma' Ġesu. Allura għandna ħafna kredenti imma ftit disċipli. Ġesu għad-disċiplu level number 1. Għad-disċiplu level number 1. Ma jirrikjedix ħafna ta'. Ma jirrikjedix ħafna. Jekk inti taqra l-Atti tal-Apostli, tara x'kienu jagħmlu l-ewwel disċipli. Sewwa, ma kienux jibnu xi kampnari u xi katedrali u kienu jagħmlu affarijiet bażiċi. Il-bażiċi ħafna Kristjani f'Malta ma jagħmluhomx. Il-basics. Il-basics. Kemm hawn li taw ħajjithom jgħidu il-mulej il-qalb u biss jafa ma jgħidu lina ta' Ġesu. Naf li għal xut minnkom tgħidli ġieli semmejta di, vera. Tafu kemm il-Ġesu kemm il-darba semma affarijiet simili. Għaliex jiena nemmen il-mulej ma jridx jiġi għall-Knisja żarmata, imma għall-Knisja armata. L-armata tal-mulej. Imma l-armata ħafna minna hija żarmata. U l-wieħed ieħor qallu jimxi warajja, iżda dak wieġbu ħallini l-ewwel immur nitfen il-missieri. Dan mhux għax kellu xi alleanza jew xi lealtà lejn missieru per se,
li titfen il-missierek f'dak il-kontest ifisser li inti ħajkollok il-wirt. Għad jistenna l-missuru jmut biex ħallilu l-wirt. Kemm kienu ħobbu? ħalli l-mejtin jidfnu l-mejtin tagħhom, iżda int muru xandar is-salna talla. Il-ieħor qallu jien niġi mulej warajk imma l-ewwel ħallini insellem lil tad-djar. ħafna nies iżmuni. Kemm kien nimxi mal-mulej bil-grazzja tal-mulej. Jibdew il-mixja tal-mulej u jkunu tad-djarhom stess li jfixkluhom u jwaqfuhom milli jkomplu l-mixja mal-mulej. Moħħkom. Meta Alla sejjaħ il-Abram, ma qallux ġib l-ommok il-missierek, il-ħutek. Għaliex passer? Għax Abram kien imsejjaħ. L-oħrajn le. Allura jintilfu. Mhux qed ngħidlek li jintilfu, imma qabli Alla u ħafna drabi jekk jagħmel jinqedab għaddej ieħor li m'hemmx familjarità bejniethom. Għaliex inti tmur anta darek u tiġi bej ħaltejn u tista' tibda tiġi f'konflitt ħana ġob il-mami jew ħana ġob il-pastor. L-ebda wieħed minnhom tittoġob il-Ġesu. U ħafna jmorru jibdew il-mixja u turrun waqfu minħabba l-mami, minħabba d-dadi, minħabba n-nanna. Jekk kompli tmur hemm mhux ħanħallilek il-wirt. Mela tlef il-wirt tas-sema. Distajjer għawamli. Niftakar wieħed għalli passer mhux ħaniġi iktar għax li nanna bdiet teddidni li mhux ħadħallili xejn fil-wirt jekk nibqa' niġi. Issa da ma tgħidx forsi mar xi komunità oħra, da ma baqa' jmur imkien. Jekk inti ma tiġix hawn għax ma tiffansjanix, tħabbix rasek jien niffansjani, imma almenu mur x'imkien ieħor. Mur ikber x'imkien. Imma mhux hemm ħabbanna n-nama titlef il-ġid u l-sejħa li Alla għandek. Mela ma tafx x'diżastru dak huwa spiritwali. Tidnejdilkom għaliex ħafna ma jimxiex mal-mulej Malta. It-tort tal-Labor u tan-Nazzjonalisti. Semma l-politika jara se jellem, għax da moħħu fil-politika. Grow up, mature. Taf kemm ma jiġux u ma jimxiex mal-mulej. Eżatt. Għax ħajjithom tal-partit, tal-prim, jew tas-sekond. Amazing aħwa kemm ħafna ma jibżawx u ma jistħux. Jiġħdu f'wiċċu lil Ġesu. Isma', da s-sultan tas-slat, enta dar-re tar-rejiet. Dar-re tal-glorja tjistiednek ta' mhux Gordon Ġammanxe. Jiena jekk jistidni xi ħaġa minnkom xi ħadd minnkom tgħidli passerejja kull ikla d-dar tagħna, ukoll nisħi ngħidlek le. Aħseb wara jistidin ir-re. Jien niġi warajk imma l-ewwel ħallini nsellem il-tad-dar. Allu Ġesu, min qiegħed idu fuq il-moħħriet moħħkom hawn u jħares lura mhuwiex tajjeb għas-saltna talla. Moħħkom hawn eżawa. Id-disċiplu, please aqbduha di. Aqbduha please. Id-disċiplu ġiem il-kelma disċiplinat. Semmejtilkom il-ġimgħa l-oħra u ħanfakkarkom. Disċiplinat, jiġifieri inti tkun irrassenjat meta timxi ma' Ġesu. Il-ħass kulu
biss mas-salad. Jagħmellek tajjeb. Issa nħobbu l-ħass, ħafna jien, mas-salad. Imma ma nagħmel xejn għal Ġesu bil-ħass. Nista' jgħidilkom nofs il-mixja tiegħi mal-mulej, meta jgħidlek nofs jiġifieri 50% ta' dak li jiena nagħmel mal-mulej, ħafna minnu nagħmlu bla ħass. Jew inkella nagħmel il-ħass il-kontra da dak li nħoss. Jiġifieri nagħmel ħafna affarijiet bħala dixxiplu ta' Kristu, mhux għax jiena perfett. Sewwa li ħafna bid-drabi ma nħossux. Jew nagħmel xi ħaġa li naf li ħadd toġob il-mulej imma fil-ħass bil-kontra tinħoss. Don't trust your feelings. When you trust your feelings, you have denied God. Meta inti tafda l-feelings tiegħek, int x'qal Alla. Id-disċiplu warra s-senjat. Isimgħuni di, moħkoma. Bniedem talla vera, raġel jew mara, meta ngħidlek bniedem talla mhux passer ta' int bniedem talla, int mara talla. Il-passer ħobb li jrid ikun raġel talla wkoll. Nisperaw. Amen. Imma il-bniedem talla dawwa bħal żwieġ. Ir-relazzjoni tiegħi u tiegħek bħal żwieġ. Tagħmel jew ma tagħmilx. Il-commitment tiegħek fi żwieġ tagħmlu bħala raġel ta' żwieġ u mara ta' żwieġ, mhux għax bil-fors tħoss, għax għandek patt. Għandek patt. Xi wħud jifhmuha il-patt fi żwieġ u jidħlu għal ħafna sagrifiċċji li ma jkunux żgur ħasbu fuqhom qabel. U nirringrazzja Alla jibqgħu hemm. Il-mixja tiegħek fi Kristu bħal patt ta' żwieġ. Ingrazzja Alla qatt ma ħajgerger. Ma nafx hekk hux ħajjejtek fuq hekk. Meta jiena u inti nimxu bħala poplu iddixxiplinat, ma nistax inqis iċ-ċirkostanzi. Ma tistax. Għaliex il-mument li tagħmel hekk inti tiddiżonora lil min sejjaħlek. You dishonor the one who called you. Jekk inti jataw u qed tisma' l-kelma, u anke jekk inti fuq YouTube u Facebook, u qed tisma' dil-kelma, jekk Alla sejjaħlek, you are amongst the few. Int fost il-ftit, mhux il-maġġoranza. Qed tinduna xi privileġġ Alla tak. Xi privileġġ Alla tak li inti ġejt imsejjaħ biex tkun dixxiplu tal-ogħla isem fis-sema, fl-art u taħt l-art. Alleluja. Eżaż aħwa. Id-dixxiplu jibqa' l-istess fix-xitwa, jibqa' l-istess fis-sajf, jibqa' l-istess fil-festi, jibqa' l-istess meta huwa l-bart jew meta huwa sħana. Għax id-dixxiplu itgħallem ikun iddixxiplinat. Mhuwiex imqanqal b'dak ta' madwaru, imma mqanqal biss b'dak li jgħix fih. Amen, alleluja. Eżaż aħwa, bosta Kristjani wafqu fil-mixja tagħhom u jekk tistaqsihom iwaħħlu f'xi ħadd. It-torta dejjem it-torta xi ħadd ieħor. Taf kemm jgħidu lin-nies, mhux ħaniġi l-fellowship, anzi ningrazzjala mhux kollha fejja waħlu, hemm minnhom waħlu fik. Oħrajn waħlu fik. Oħrajn waħlu f'dak għal. Amen. Imma jekk inti waqaf tiġi l-fellowship taqra l-Bibja u titlob li hija parti mill-mixja tiegħek ta' dixxiplu. Inti żgur xi darba kont qed timxi wara Ġesu. Xi darba kont vera timxi ma' Kristu. Taf kemm sibt xkiel jiena fil-ħajja tiegħi. Tiċċassawx. Bħalkom u forsi anke aktar minnkom. Taf kemm il-darba kelli bdiet nieqaf. I lost count.
Taf kemm il-darba waqaft? Qatt. Bil-grazzja tal-mulej biżmu da? U vera grazzi mulej. Għalix, ħanajlek, u mux għaxina pastor? Namlu moti minix pastor. Jiena meta qabel ma sirt pastor, il-fellowship kont imur dejjem, il-kelma naqraħħa dejjem, nixxirek dejjem, għatmettu ħanaħu xarof għax ta' s-sajf. Xarof. Inta rajdi jew. Inżgur int għajt ma' Ġesu. Ndifem. Ġifiri, affarijiet għalhekk qedlek anke l-basic level 1 of Christian ukoll għandu jkollu ċerta disċiplina. U ħanejdilkom aħwa, affarijiet li ma tistax tgħix mingħajru bħala disċiplu. Ismawni sew qed ngħidlek. Ma tista' il-kelma propja bl-Ingliż jgħidu you cannot survive without. X'inhi l-kelma propja bil-Malti? Ma tistax tkampa. Ma tistax tgħaddi mingħajrha. Ma tistax tkun disċiplu ma taqrax il-Bibja ħija ta'. Mux għadnejlek aqbad ktib mill-Bibja jaqraħ kull-jum. Ma xi ħaġa tittaqra. Għax dak huwa l-ikel tiegħek. Ma tistax tkun disċiplu ma titlobx. Taf kemm hawn Kristjani, taf li inti għamlu survey l-Amerika li il-biċċa l-kbira ta' pastors, mhux Kristjani norma, pastors. It-talb tagħhom huwa biss ta' madwar 5 minuta kuljum. Għafna pastors, ta' Mbagħad tinqala xi waħda bħal COVID u jingħalu umijiet ta' knejjes. Jista' jkun forsi diġà kienu mejta. U għal dawk li intom ħadtu gambetta fi żmien il-COVID u ma bqajtux tiġi l-fellowship titolbu taqra l-Bibja. Jista' jkun kontu mejta qabel ma ġie l-COVID u l-COVID vera neħħa l-maskli. Ismawni aħwa. Il-biraħ klura t-tfal tiegħu saqsejthom intom taħsbu fuq il-mewt, it-tfal tiegħi ta' 12 u 11, intom taħsbu fuq il-mewt. Qalu le. Ma mbagħad it-tifel beda jgħidli il-bieraħ u llum qalli qed naħseb fuq il-mewt. Naħseb fuq il-mewt jiġi mhux tibża, inti do you realize that one day you will not be here anymore and you are gonna be somewhere? Inti taħseb, inti tirrealizza li x'darba int ħad tkun mhux hawn iktar. U ħafna minnkom jiena ħan inħataf ma' rapture. Ek ħasbu l-2000 sena ta' Kristjana qablek. Aħwa. Jina u inti irridu nibqaw fidili, disċipli sal-aħħar. Unfakkarkom di, flatta tal-apostli. Tiftakru ħanaqraw di, un bot naqraw di u nalqu. Marwe. Atti 19. Qed tieħdu xi ħaġa? Mhux biżżejjed, tieħdu kollox. Mhix xi ħaġa biss. Alleluja. Atti 19. Ħanejdilkom aħwa. Ħanamela challenge ta' maħabba lil kull Kristjan. Pastors, saċerdoti, isqfijiet, apostli, profeti, evangelisti. Ħanamilkom challenge. Toġbok ma tagħmeli, toġbok, għal għamililek issa. And it's a challenge for me. Do you want to know how to test your true identity as a disciple, not as a believer? Avolja, xorta, sa ċertu punt. It-testi li lek nifsek, kemm inti jekk kuntix vera ta' Kristu, ħanilek għaliex. Għaliex li jiena ngħid jiena nħobb il-Kristu mod. U vera nħobbu, imma inti ma tafx jiena ngħid, forsi qed nikdiblek. Qalbi ma tafix, forsi qed nikdiblek. Issa jien m'għandi l-ebda interess nikdiblek għax għandi l-biża' Alla. Imma il-bniedem inti ma tafx qalbu. U ma jfissirx għax bidem jiżbalja, m'għandux qalbu għal Alla, għax Alla rsek għax ku. Imma ħajkom one way, mhux the only way,
li taraf fejn inti mal-mulej u jekk Kristu vera jaf xlilek. Mur keċċ id-demonju minn xi ħadd. Listen, if they obey you, it's good news. If they laugh at you, run. Ftakru l disa id-disċipli li kienu ma' Ġesu ma setawx jgħordu u x'inkixef qalbhom wara. Gburija, kompetizzjoni. Dawk tnejn dak il-passaġġ biss. Nuqqas ta' fidi. Araw oħra simili. Atti 19. Issa il-mulej ħenna lija, għax dak li qed nipplika għalikom jipplika għalija wkoll. Issa jien qed ngħaddihulkom biex ngħinkom tikbru. Imma jien wkoll għandi noqgħod attent. Mela, Atti 19. Vers 11. U Alla kien jagħmel mirakli mhux żgħar permezz ta' Pawlu, hekk li meta kienu jieħdu mantarja u frada li jkunu messew miegħu u jqedduhom fuq il-morda daw kienu jfiqu mill-mart tagħhom u l-ispirti ħżiena kienu joħorġu minnu. Kien hemm xi wħud mill-eżorċisti. Lut. Iduru ma' dawk l-inħawi. U bdew isejħu l-isem tal-mulej Ġesu. Fuq dak li kellhom l-ispirti ħżiena u jgħidulhom. Mela daw emnu f'Ġesu. Fl-ewwel Korintin kapitlu 15 tgħidlek kien hemm dawk li raw il-Ġesu fuq 500 ruħ. Raw il-Ġesu imma fil-kamra ta' fuq ġew biss 120. Ħafna rawh. Eluf kielu miegħu free happy meals. Kien hemm xi wħud mill-eżorċisti. Lut iduru ma' dawk l-inħawi. U bdew isejħu l-isem tal-mulej Ġesu fuq dawk li kellhom l-ispirti ħżiena u jgħidulhom. Ħanejt kelma ta' mħabba u ħanitkellem b'responsabilità bħala Ministru tal-Alla li jien ukoll qiegħed fil-proċess ta' trasformazzjoni u tal-grazzja tal-Alla li taħdem miegħi kuljum. Ħadd minn għadu ma wasal, però mhijiex testimonjanza tajba, eżis kattolċi, meta turu videos, id-demonju jitħaq b'xi ministru minn tagħkom. Jew jibda iwerzaq jidaj, jwerzaq u jidaj nifhimha sa ċertu punt jekk ftit minuti ħaħani. Imma mhijiex testimonjanza tajba u mhux qed tagħmlulu unur lil Ġesu u qed iġibuh qisu Ġesu vera l-bambin u m'għandux qatra qawwa u l-xitan kemm hu b'saħħtu u l-ministri tagħkom il-mulej ħinna għalihom kollha mhumiex kapaċi jkeċċu dan demonju. Mhijiex xita tajba. U ma tonorax il-sidna. Issa. Aħna bħala Kristjani, għax inti tinsiex l-Skrittura tgħid li Alla tagħla awtorità lil kull Kristjan. Fil-Bibja m'hemmx xi kategorija speċjali ta' ċertu sejħijiet fejqan, mirakli u ġubiet li jsegwu l dawk kollha li jemmnu. Mark 16, 15 sa 20. Pero meta nara ġili rajt videos ta' nies ministri li jippruvaw ikeċċu x-xjaten jew inkellmuh bil-Latin, jew naqbdu l-Latanija sħiħa u nibdew nsemmu ruxma ta' qaddisin tal-Knisja Kattolika. U f'isem il-Knisja. U kull rispett, mhux qed nipprova niżżuvjetta bħadd għax mhux affarijiet sbieħ.
ولقص علي وعليك. اسمعوني قهوة. Jina u inti jekk ma nkunux qed nimxu vera mal-mulej ħajder. Għajna mhux qed ngħidlek li bis-saħħa tiegħek jew bis-saħħa tiegħi jew imma x-xitan jaf ma jafx kollox fuqek imma jara. Fija u fija kemm jiena u inti ġenwinament nħobbu l-Kristu. Għaliex id-disċiplu vera mhux biss dak li jgħid li jiena nħobb il-Ġesu jew nemmem Ġesu, imma dak li Ġesu jgħid fuqek u fuqi dan huwa ibni għażiż li fih jinsib til-għaxqa tiegħi. U mhux għax aħna perfetti għalkemm fi Kristu spiritualment perfetti fi Kristu ma għax aħna qalbna vera lih. Kien hemm 7 ulied ta' wieħed jismu Xeva, assis kbir ludi, li kien jagħmlu dan. Imma l-ispirtu ħażin weġibhom li kien dan ir-raġel lil Ġesu nafu. Anka d-demonju kien jaf il-Ġesu. Xedna qabel li tgħid li naf il-Ġesu. Ma tagħmlex Kristjanu laqqas disċiplu. U li Pawlu nafu wkoll. Immintom min intom. Imbagħad ir-raġel li kellu l-ispirtu ħażin ħebba lihom elibhom il-kol, qabadhom b'saħħtu kollha hekk li ħarbu minn dik id-dar imneżżajn u kollha miġruħa. Dan saru jafu bih il-Lut u l-Griegi kollha li kienu jqogħdu Efesu. U waqa' biża' fuqhom il-koll u l-isem tal-Mulej Ġesu kien glorifikat bil-bosta. Mhux l-unika, ma din waħda mill-affarijiet, mhux l-unika. Aħna d-darba l-oħra semmejna il-bniedem ma tistax tiġġudikah fis-sens għax il-qalb tal-bniedem ma tafix, imma taf il-frott. Taf kif jitkellem, kif jgħix, x'dottrina jgħallem, x'jammen. Dawk huma kollha sinjali tajbin u jkunu jridunu sewwa. Però certain things we can fake. You can't fake casting out of demons. Allura il-biċċa xogħol waħda bħalma tafu Mattew 7 x'jgħid Ġesu. Li hu jrid ikun jaf lilek mhux jien għamel biss inkun nafu. U t-talba tiegħi u tiegħek hija mulej fejn jien qed nisbal jurini. Għatini l-ġuħ għalik, għatini l-għaċċ għalik. U saqsieħ il-mulej tibżax. Il-mulej intafni mhux taf li jaf li teżisti għax Alla jaf li teżisti. Imma mulej jiena inti tafni lili. U naħseb l-Ispirtu tal-Alla f'qalbek ikellmek. Sekk inti qed tagħmel bħal ħanżira l-maħmuġa. L-ewwel tindaf u terġa' tmur lura ma jeħmiex bħal ħnieżi. Sewwa jew bħal kelb ir-remetta u reġa' maru daru u reġa' kull remettar kollu. Għodu attenti, għod attenti. Tieni Pietru kapitlu 2, vers 22. Meta jiena u inti smajna u komplejna nafġu apposta. Qed nuru li l-Alla m'hemmx indiema. Jiena mhux vera disċiplu tal-Mulej. U hemm ċans li Alla jista' jgħid Kristu jgħid jiena lilek ma nafekx. Happy Christmas. Kemm intom kwieti? Irridu naħsbu fuqhom dawn l-affarijiet aħwa. Għaliex id-dinja bħalma t-darba l-oħra ngħidha praise and worship team. Qiegħda fiex qiegħda għaliex il-Knisja mhix qiegħda fejn suppost qiegħda. Li kieku l-Knisja tkun fejn Alla sejħilha biex tkun kieku d-dinja mhix qiegħda fejn qiegħda. Ir-risposta l-Malta l-ewwel Prim Ministru, l-ewwel Labour u laqqas il-PN. Ir-risposta għal Malta huwa Ġesu Kristu u l-Knisja glorjuża tiegħu. Alleluja. Ejja nitolbu.
Amen. Grazie Gesù. Irrifletti fuq dal-kliem. Irrifletti fuq dal-kliem. Itlob miegħi talba minn qalbek ġenwina. Li inti tiżbalja taqtax qalbek, fis-sens kulħadd jista' jiżbalja, imma tiġġustifikax iżbal. Għamel minn kollox biex taħrab il-ħażin. Kieku il-ħażin mhux tentazzjoni għalik m'għandekx għalfejn taħarbu. Il-fatt li huwa tentazzjoni għalik taħarbu. Ħantikom eżempju, jekk jiena joġobni dar-raġel b'mod intimu, sewwa jiena qed naħarbu. Imma ma naħarbux għax ma ġobnix. Ja, kemm bukra? Ħelu għatfajla għalija fħala raġel ikra. Intom l-irġiel kollha kemm inkom koraħ. Sbieħ fil-għajnej il-mulej. Allora x'inhi taħrab jiena? Dak li nara sabiħ. Xut minnkom sabiħ huwa id-droga. Ara jiena tista' tpoġġili kaxxa kokaina jew qudiemi. Ma mhux għal min għalih hija tentazzjoni. Għaw xut minnkom ma tistax poġġilu friskun imbit qudiem għajnejh għax tittixorbu tlaqqat l-aħħar qatra. Għalija jinten. Taf li qatt ma ħadd imbit f'ħajti? Taf li l-imbit u l-birra nxomma tinten? U qatt ma bist tfajla bl-imbit jew bis-sigaret jew bil-birra. Qatt. Information, no extra charge. Vera. Mux għadni l-għak ktuċi naqam bil-rew naqam bitu għadnub. Imma jekk huma jaffajt li kontrollaw kuma tentazzjoni għali, tittaħrabhom. Sewwa, alleluja. Mela affajt li huma tentazzjoni għalija, inti taf x'inhu huma tentazzjoni għali? Tittaħarbu. Amen? Qed niftehmu xi ħaġa? Ma tistax tmur inti f'postijiet fejn taf jekk inti għandek tentazzjoni ta' droga, taf li hemmhekk ħajkun qed ibuħħulek id-droga? Mhux ovvja. Almenu suppost għandhom ikunu ovvja. Suppost ikunu ovvja. Jekk inti tmur post li hemm waħda dejjem tittantak. Sewwa u di bati f'ħafna sħana. Mhux għax is-sajf. Sewwa mhux taħrab drid. Tifhem? Għalhekk intom li għandkom Facebook u għandkom daw it-tip ta' nies, blokkjom. Love yourself first. After God. Qed tifhmuha? Ġifieri, dawn huma affarijiet li ħajjejnuk biex inti tibqa' ddixxiplinat. Ħadd ma jkabbar xi ġisem ta' bodybuilder joqgħod jara il-ġim fuq it-television. Titmur, terfa, titqanżaħ, tisforza, sagrifiċċju, u mbagħad jogħġbok ir-riżultat. Dak huwa d-dixxiplu. Id-dixxiplu huwa b'saħħtu fi Kristu u għandu konfidenza quddiem l-għandu. Amen. Amen. Ejn nitolbu, kulħadd jitlob miegħi. Min qalbek għajdi talba warajja. Tkellem mal-mulej int fejn inti. Aj ma Ġesu għenni. Ejn alkohol, mulej. Alla jaf id-dufijiet tiegħek. Itolbu biex jisaħħek. Tolbu biex jitik is-saħħa u jgħinek teleb u taħrab tentazzjonijiet li għalik huma tentazzjonijiet. ċertu affarijiet għalija li huma għalik mhumiex għalija. Ejn tolba talba. Min qalbek għejdi talba warajja, missi qaddis. Bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek. Aħdem fija
kompli trasformani, kompli jaħdem fija. Għamel minni raġel veru talla. Mux biex naqla l-applaus mill-bnide. Imma raġel talla, jew mara talla, li s-sema taf min jien. Minajrek ma jinxej. Pero miegħek u miegħek fil-ħajja tiegħi u int miegħi Ġesu kapaċi neleb dak kollu li għadu jipprova jġib kontra tiegħi. Meta jien dajjef mulej, meta nkun dajjef, fakkarni li jiena fik b'saħħti. Mulej bħala disċiplu ta' Kristu li jien imsejjaħ u ġejt privileġġjat, maħbub, onorat u favorit biex inkun disċiplu tiegħek Ġesu. Ejni li kuljum nerfa s-salib tiegħi. Kuljum niġħad li l-nifsi speċjalment dawk l-affarijiet li jiġbduni l-bot minnek. Hija wertit mulej. Għax l-imħabba li tagħti int, il-paċi li tagħti int, is-serħan u l-konfidenza li tiġi biss minnek ma tistax tiġi komparata. Ġesu, aqla minn ġo fija, dak kollu li mhux ġej minnek. Ġesu, għallimni nsir nafek aktar. Għallimni nħobbok b'qalbi kollha. Għax waħdi ma nafx. Aħfilli fejn onqsok. Ejni fejn jindajjef. Naħfer lil min iweġġani. U l-dawk li weġġawni berrikom u lej. Ejnom fil-weġġat tagħhom. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek mulej u bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek. Aqla minn ġo fija dak kollu li mhux ġej minnek. Għallimni nħobb dak li tħobb int. Għallimni nobbot dak li tobbot int. Grazzi mulej tal-kelma tiegħek. Grazzi li inti ħfirt li d-nubieti. Ejn il-Knisja tiegħek. Daw kollha li jsejħu ismek. Daw kollha li jgħidu jħobbuk u jagħmlu fik. Ġib trasformazzjoni fil-Knisja ta' Malta. Fost daw kollha li xi darba stqarrew u għamlu l-istqarrija tal-fidi tagħhom quddiem il-ġemgħa tiegħek. Ġib revival. Ġib qawmien. Birak mulej l-insara kattolċi, protestanti, evangeliċi. Ir-restawra u qajjem bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek il-Knisja tiegħek, daw kollha li jsejħu l-ismek. Ġesu, inti ġejja l-arusa glorjuża. Għamilni mulej parti minn din l-arusa glorjuża tiegħek. Imlini bl-erf tiegħek biex fejn hemm il-ħażin jien naħrab minnu. Fejn hemm is-sewwa jien nersaq lejh. Użani għall-glorja tiegħek mulej biex il-glorja tiegħek tiddi fuq ħajti biex oħrajn li għadhom marfukx isiru jafuk. Permessa din il-ħajja waħda li jien għandi fuq din l-art. Ġesu, grazzi tal-li ħabbejtni, il-qajtni u trasformajtni. Jiena tiegħek Ġesu, inti l-mulej tiegħi u Alla tiegħi. Għall-glorja tiegħek missier, fisem ibnek Ġesu u l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Għata ċabxipa l-melej. Alleluja. Il-paċi ma'kom aħwa kolla ta' YouTube u Facebook. Paċ, God bless you. Narawkom nar is-sibt dal-weekend. Ejjew għal-weekend speċjali. Ejjew għal-weekend speċjali tal-qawwa tal-la. Ejjew u għaraw
kemm hu qawwi u glorjus il-mulej. Narawkom. God bless you. Alleluja.